WasteServe flimkien mal-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali u l-iskemi tal-Green Pack u Green MT waslu għal qbil dwar il-ġbir ta' ħġieġ għal riċiklaġġ sabiex ma jiġix ikkontaminat. Għal dan il-kap eżekuttiv tal-WasteServe Sur Richard Bilokka hekk kif spjega li dan il-ftehim daħal fis-seħħ mill-ewwel ta' Settembru. Dan bħala parti minn strateġija li ser tassigura li l-ħġieġ kollu li jinġabar imur għal riċiklaġġ. Dwar dan One News tkellem mal-kap eżekuttiv tal-WasteServe li hija l-aġenzija ewlenija f'pajjiżna li tieħu ħsieb l-immaniġġjar tal-iskart. Jekk f'dan il-punt kritiku tal-kollezzjoni il-proċess eżempju l-ħġieġ jiġi kontaminat b'kaxxi tal-kartun, boros tal-plastik, li dak il-ħġieġ aħna ma nkunx nistgħu nużawh, hemmhekk idin l-isforz li jagħmlu n-nies jispiċċa fix-xejn. Is-Sur Bilokka spjega raġuni ewlenija wara din id-deċiżjoni. Flok il-pajjiż ikun f'pożizzjoni li jbijaw dan il-ħġieġ biex ikun jista' jerġa' jintuża, qegħdin nispiċċaw inħallsu l-flus. Ġifieri qegħdin ngħidu ejja nirrispettaw l-isforz li jagħmlu n-nies u niżguraw li dak il-ħġieġ qed nieħdu ħsiebu bl-aħjar mod possibbli biex nieħdu l-iktar valur possibbli minnu. Intant is-Sur Bilokka fakkar ukoll fl-importanza li l-poplu jibqa' jissepara l-iskart. Elenka wkoll xi mezzi li jistgħu jintużaw biex jiġi isseparat l-iskart. Nies li ma jaffordjawx li jħorġu l-ħġieġ kull xahar għandhom diversi options oħra, hemm lajbins, hemm anke bring insights f'diversi irħula fejn il-ħġieġ jista' jintef hemmhekk u anke aħna il-WasteServe għandna civic amenity sites fejn jistgħu jmorru għandna anke ir-roadshow truck illi jdur raħal fejn in-nies jistgħu jiddisponu ħġieġ u anke skarti ieħor l-options mhumiex qed isiru biex ifiżdu n-nies, ġifieri n-nies għandhom dritt li jkollhom alternattivi li jkollhom options ħalli bekk li r-riċiklar isir iktar faċli u l-pajjiż ikompli jtejjeb il-performance tiegħu.